Dan il-program qed tiġi mwassal lilkom bix-xewq tajba ta' Pavi Palma, Graham Collections, Delicata, Crosscraft. Nilqakom lura fil-programm għal dan l-edizzjonijiet speċjali tal-Milied. Issa forsu f'ammana għandna L-GHARUSA u l-kast kollu tal-GHARUSA. Kważi insomma l-kast kollu il-Kassandra, il-JP, il-Rebecca, il-Daniel, il-Kim, il-Daniel Liħor, il-Henry, il-Frida u l-imħuħ, t-nejn mill-imħuħ wara L-GHARUSA, Steve u Justin. Ħanibdew bil-mod. Mela. Għanibda minnek, Kassandra. Għafolja naf li jgħetli għabel ma bdejna biex ma nibdix minnek. Imma ma nistax ma nibdix minnek, għax inti. Ħadd ma kien jafek. Ekku. U kif kienet, jiġifieri inti laqas bisri tku. Ma bsax li se tkun L-GHARUSA, inti battilhom xi messaġġ Facebook ukoll. Jiena kkontattjajthom, għattilhom li nixtieq nħoss hemm. Just as an extra. Inti battilhom biex tkun extra. Ekku, ekku. Mbagħad ftit tal-. Jiġri biex tkun waħda minn dawk li joqogħdu hekk wara l-kamera jimxu. Eżatt, eżatt. I mean dal-aħħar snin biċċa kbira tal-productions li ħadd sem kienu fatti jekk saħba li l-ħin ma kienx ippermetti daqshekk. Allura qed ħankompli xorta waħda mabda l-mod mbagħad inbiddel daqsxejn il-lifestyle ta' ħajti u ġara. Mbagħad batul il-ura, saqsewni għad-dettalji u saqsewni actually li jriduni għall-audition. U mbagħad għamilt aktar minn audition waħda, u bassa kien il-ċempluta għalulek isminti L-GHARUSA. Eżatt, wara l-aħħar waħda ftit tassijat wara ċempluli u għaluli mela inti ħadkom bettina, Gawċi Fontana. Issa, inti L-GHARUSA, inti L-GHARUSA, imma m'intix L-GHARUSA, għax miż-żewġa. Issa miż-żewġa. Ħa naraw biċċa mit-tieġ. Nagħmlu għat-tieġ ta' Kassandra propja, issa. Issa inti L-GHARUSA, L-GHARUSA inti tbus lil Davide Tucci. Ħana rawa. Għax bad irid nistaqsik fuq ir-raġel vera tiegħek. Ħana rawa. X'inkun għala? Għall-memorajja. Allura, niridin kunna fienu
Ir-raġel ta' vera sa' tijek ikun jaf bihom dawn? Of course li ikun jaf bihom. X'tgħidlu, tgħidlu qabel ta' bżonn? Dan ir-raġel tiegħu daqslek ikun l-ikbar ħabib tiegħi, jiġifieri kemm jekk inkun għad nixxejra li nagħmel ix-xena tal-Bewsa, kemm meta ħaj jitrażmetti l-episodju li ħadd idher Bewsa ngħidlu ġifieri. X'tgħidlu? Ngħidlu ħajkun hemm ix-xena tal-Bewsa eżempju. U jiddejja jew. Laqgħa xejn, laqgħa xejn. I mean jekk inti qiegħda f'relazzjoni li għandek l-imħabba r-rispett u l-fiduċja u s-support m'hemm l-ebda problema laqgħa xejn. Tnejn oħra li ż-żewġu li qegħdin fuq dan is-sufan din is-sena huma Kim u Daniel. Issa intom Kim u Daniel, iltqajtu f'deċeduti. Intom kontu tagħmlu deċeduti, kontu tnejn iħirsaw dak iż-żmien. Ta' parsi ħirsaw deċeduti. Eżatt. Insomma, ta' parsi fatati jew x'tgħidilhom. U iż-żewġtu fuq deċeduti wkoll kontu. Ħanaraw, ħanaraw. Amelia. Jien inħobbok. Uridek tiżżewġni. Xi tajt? Xi tkini ngħid Benjamin? Jien li qed li nkun miegħek. Naħal dejjem, ta' dejjem, ta' dejjem. Mister M, żewġna. Vera, Ben. Mister M, kompli ċerimonja. Mill-awtorità mod hija lili minn bla bla bla, paragrafu tlieta magħuża be. Niddikjarakom niż-żewġi. Issa intom, għajtu li din istorja malajr. Meta kontu qed taħdmu deċeduti, kontu diġà flimkien, imma ħadd mill-kast ma kien jaf. Le. U mbagħad kif indunħaw? Dakken. Min għalikom. Rebekka kien deċeduti, issa qed tistakar. Ija, Rebekka, għax Rebekka kien. Ifruvajna, nżambu għabbaxxa kemm jista' jkun. U kellna xena. Fejn nibdew nitbowżu nintafgħu min-naħa l-oħra l-ewwel kissing sing tagħna u fil-verità konna biss naġirxin l-ewwel darba ġimgħata qabel. U jina idejquni daċċen, għatlu issa Daniel ħi għatlu naqbdu namlu għatajba ma l-ewel għalli maqdux nieħdu take wara take wara take. Għalli jorra jiddak. Saffrattant, ħatsi su anka d-direttriċi u għek ma kienux jafu għallura għaltinu misma s importanti għadhom ġodda ma tantx jafu l-xurxin, importanti kunu l-essi li nieħdu take wara take għabżaw il-kameramen, l-lajzek, ecc. Għadna rrit. Mal-action, jinu dan, fajna fuq xurxin, ninstabtu minna ħall-ohra, għajzek t-fiskelu għaf fil-filmja, d-direttriċi baħħa miftuħ, l-atturi mis-sek li jħor il-tawlu. Mbat kanna noħorġu, we had to come clean kif jajt l-Inglis u kanna. Le, ċuċata li tant inħazdu li xena ħadwa ħazin u kanna ġena għablu. Kif sejri fil-ħajja mil-żewġa? Kelkom tieċi su tal-Arusa u ta' żmien strada stretta jekk ukoll. Iva ta' xejn. Kif sejri, kif sejri? Ġidi kellek għab t-tilu fuċċu. Le, ta' u għab t-miski. Għaxaħna smajna. Għalla ħafna. Għalla bizzejja. Imma għalla jizek għalfen. Għaxaħna smajna. Illi jinti. Et li l-Lodri li għal script writer tal-Arusa. Et ti nisma ti l-għara d-daħħal xie xena fejn Kassandra t-ihdaqqa ġoħiċu li d-denja di vera, eddi l-istoria. U għamli tal-oħra? Let's go. Għarawa, għarawa, għarawa. Biċċa tal-aħħar miżjuda qatt ma deret l-Arusa. Dik ikun għamlu għastifu ġastin biex. Daqqa tant għal daqqa li ċal ulu l-mustaċċi. Len għalaw li l-mustaċċi ġifieri. Imma ma ħsejtek xi ftit tajba meta tagħtilu jew le kien. X'inhija? Ma ħsejtek xi ftit tajba minn ġewwa forsi. Iwa iwa le ħad gosti jiena kont qed jistenni. Tippreferih bil-mustaċċi jew aħjar minn ajru? Jien ngħid aħjar minn ajru. Naħseb aħjar minn ajru. Daniel, inti ħamur fuq Daniel liħor. Ed nitħakax Daniel fuq il-mustaċċju, kolli tkabbartu ma posta għalla Rusa. Inti l-pulizija fl-Arusa. Is-surpretendent. Is-surpretendent, insomma. U inti kabbartu ma posta, u?
Ejja, il-problema kienet li jiena għalli għandna bżonn il-mustaċċi tella, ħa matlu mhux problema. U jien moħħi mar li huwa mhux ġimgħa jkollox taf kif jiġrilek moħħhom ma jaħsibx li ħajdum daqshekk. Għax inti ma jogħġbukx il-mustaċċi. Le, ma naħmilhomx. Il-mara kif inhi fuqhom il-mara jogħġbuha xi ftit. Le, għar minni. Għar minnek. Infatt daw għandhom il-bewsa kollha, jien naħseb la bewsa għan nispiċċa. Fil-fatt. Mela, mela. Għallim ma jena 3 snin idumu biex jikbru li ta' dik oħra, dik oħra, dik importanti. Għax, per eżempju, għaw min ikollu xena, jgħidlek issa għandek li ġimma bla xena, għax xarhom, għax l-għada titla. Jien ma nistax. Allora jkollok tibqa' xi sentejn bihom issa. F'xahar daqshekk jiġu. U daqna bil-kemm. Ħanuru malajr dalwaqt ix-xena ta' meta inti kont qed tinterroga biex tara minn qatilha. X'issa qed nistaqsikom minn qatilha hekk biex tkun tafu x'qed inkun naf minn qatilha. Se nistaqsihom wara dawn it-30 sekonda ebqgħu hemm. Imma sa dan it-tant, kien minti tieħu l-kelb miegħek fuq is-sett? Ejja. Għandna ritratt tal-kelb. U apparentement da jobdi u kollox hu, jiġifieri qisu jaf ir-reċta. Iva, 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 jidħol fiha ġifieri kellu xena jħaffer taħt siġra u jiġi. U għamilha u jiku jisu jaf leqt jiffilmjaw. Ejja, iva. Però kellu xena ma' JP. Issa għejdilna JP qabel ma narawha x'kien id-dixxena. JP u Bert. Ovvjament ta' fuq. Mela, x-xena kienet pjuttost faċli fejn id-direttur qalli titqabad biċċa sok u l-kelb inwadda blu sok u l-kelb ta' bajsa jiġri għalija. Take one, take two, action one, action two, ġiet tajba sifilna fjena. Imma l-kelb x-xen jara l-ommu iktar bada jiġri lejn ommu. F'daqqa waħda għalu li action minn flok wadabt it-sok, wadabt il-kelb. Kellu t-sok, araw, araw. U l-kelb għat izbita, miskina. Kif għamilt, Bert, kif għamilt fl-ewwel xogħol? Faħilu? Għanħerġgħu, ta'? Għax ħadd iżbita f'ħali. Etni. Meta jara lilu nifsu fuq il-television malajr, kif il-kelb jara ħis serious? Iva, jara. U kif jara? Jitla, ma television. Iġvi jinduna li għet jara lilu nifsu. Iva. Issa, JP, jisa biex nifqax fuq il-klip. Inti, mizzewweċ ukoll. Iva. U għandek it-tfal. Għandi tlieta. Uridu naraw biex għamittieċ, mela, araw biex għamittieċ ta' JP, ta' vera. Xirrit namela ċara, vera. Je te reçois Céline comme épouse et je donne à toi pour t'aimer fidèlement dans la bonne ou dans les épreuves, dans la santé et dans la maladie, pour t'aimer tout au long de ma vie. Je t'aime. Nolil, Jeanne, Zewji, Unwed, Zomboy, Nidalek, Frestaye, Polhasi, Mardu Vissaha, Nihobrok, Nirispetak, Tulhajti Kolla. Thank you.
this wedding is thanks to all my family, my sister, all my brothers and my mom, who made so much effort to make this happen, as well as Sarin's family, who came all the way from Belgium and Lebanon. I want to thank you all for making it today, to make it so special because of all of you. But I want to make a big toast for someone who's looking from up there, and I want to make a big toast. F'dik il-fl-aħħar semmejt id-dedi, ux vera? Zat. Għax ħallina. Zat, id-dedi mit kont għadni zaħir, kalli 18. Njaf kem xtaqtu kienem. Ovvjament. Istorja oħra li laqtitni ħafna meta ntqajna magħkom hija l-istorja tal-mama tiegħek, Steve. Mela, intom ikolkom ħafna minn dal-istejjer tan-nies li tkun qed tiffilmjaw xi ħaġa tal-biża' u jaħsbuha li vera. Uġi waqfukom, pero tijek marret, ġifiri, marret innaħa l-oħra. Steve huwa direttur, wieħed mid-diretturi ta' L-GHARUSA, huwa r-raġel ta' Odri li tikteb l-iskript ta' L-GHARUSA. X'ġara dak? Basically, aħna ġifiri, naħa mestin aħna flimkien jinaw Justin bħala kumpanija, flimjar naħa rsijiet, rajt ma' rajt u n-nis u minn għala xerba u l-ħor ġara u baħrin u n-nis l-akwata ta' fejn u għatijena kullħat jaf li aħna namlu il-televizjon u jkunu jafu li Steve u Justin għedin jiffilmjaw għantom u Mr. Steve u da. Għax inti tiffilmi ħafna għantom? Ħafna, ma ġifiri, anka ġifiri ovvjament jaraw ġilli pulizija u xaħat waqa u dem. U jkun filming. Jkun filming. U da kienem incident vera aħna kienna. Kienem incident, ġifiri, kienem xort fil-karozza, nħarqu l-karozzi u anka biċċa mill-faċċata, ġifiri kienem. Tad-dar tal-mami. Tad-dar tal-mami kienet xi ħaġa vera ġifiri. Ħadet in-nar id-dar. Ħadet in-nar. Ma niġbiri milux. Ija, milux. Waqt li qed tiffilmjaw L-GHARUSA. Eh, eżatt, ftit ġimgħat ilu. U kien hemm min ma bidix jiġi jgħin għax beda jaħseb li qed niffilmjaw L-GHARUSA. Literalment. Ma marrux għalajn, għax għalu ħasbu għax. Meta ndunaw li vera, l-om il-messib li l-skużawna ma ġejniex, ma bdejna nħasbu qegħdin filming. U d-dar ġifiri. Id-dar, mela, evidenti. Għaxu ma kienu ġewa? Kienu ġewa, kellom jitilom minn fuq il-bejt, imbagħad qabżu man taħdejhom, le kienet ma kienx. Ġifiri kienu fil-perik. Fis-sejta fil-ħodu qed nitkellmu ta' ġifiri. Fil-ġurnata ta' tieħ ngħaġġel naqleb għal L-GHARUSA issa. Fil-ġurnata ta' tiex lew kif beda L-GHARUSA, di L-GHARUSA l-imbir L-GHARUSA tmut apparentament. Ħana raw dil-biċċa fejn dil-biċċa li ma rajtux intom sewwa ta' meta Cassandra niżlet f'dik il-funtana biex ta' parsi ffilmjawha mejta. Ħana rawha. Nek, ta' parsi jerqek imma. Ok. You have to. Ħallihi sellek. Għamel wahda ta' malaj, rekku għax. Majnata. L-importanti li xarrab xarrek, xa t-temmi rek. Ne, mux għamman ċefren xa t-temmi rek. Ek, ta' si. U blajt. U għaj. Ta' jgħab ta' jgħab. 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 L-mistoqsija ovvja hi di. Min qatilha? Jien nista' ngħidlek min qatilha. Ej, diġà stimmela ħej. Odri qatlita. Imma qatlita jo. Odri għall-script writer neġa' nfakka. Għax hawn qed jgħidli miex mejta. Hemm ħafna teoriji fil-verità. Itli mil tajba imma Justin. Limited. Limited. Mela mietet. Bettina Gawċi Fontana mietet. Mietet. All right, ok, ġifiri dik qtajt inna kurzita għax hemm min qed jgħid u mietet għax qatilha xi ħadd jew għax. Issa naħseb la jgħid komplu segwi. Issa, u min qatilha jidher fuq da' s-sufan għal xi raġuni jew? Dak huwa li jistenna u jara. Ħafna nies qed jaħsbu li qtil ta' inti, JP. Fil-qtil ta' inti fis-series ovvjament. Kull naħseb wisq ovvja qtil ta' jiena. Intom tafu minn qatilha ħanibdew minn hemm. Ma tkomx idea. Hen, ki tkunu tafu tgħidu lill-familjari u hekk. Ejdli di malajr Henry inti darba. L-inti laqas tgħid ilha xejn il-maraqas ki tkun taf. Ejdi li tal-mis, l-istorja tal-mis malajr. Kelli xena fejn sparawli. Sewa, fi bibgħodewa. Sewa. U tħalt inkiss inkiss ma rajti lix il-mis ġifieri. Għax kellek il-mis imċabsabla. Għax kieku tara tgħidli mela sparawlek. Iġvi ma din marek, forsi kif ta' taħsel il-mis, rek? Le, ħbejta. Tibqa' żgur. Naf li kelli narġa' nuża, ġifieri ħbejta poġġejta x'imkien biż żgur.
JP, da issa mellik xint għajt ma' pulizija u ta' vera fit-tridi. Ejdili di. Mela, konti għat tart, kelli appuntamentu, għasalt u d-dim l-assa tal-pulizija u rajt il-pulizija kien itikellem mara u għatlu jimporta ta' għajt li fejni għaddan il-post kelli appuntament għalli neħennu ċali jek joġbok. Neħejt. Melint, sewa, raftek, għalli isma. Min qatila? Iridu jkunu jafu n-nies. Issa fi serious qed jinvestiga min qatila il-karattru tal-spettur x'tgħidulu. Sor pretendent. Ħanarawk biċċa denjien tinvestiga daqsxejn min qatila, però għadek ma sirx tafu s'issa. U għall-ħarż insiru nafu. Inti ma triġi ssir tafu qed li għax inkella tibdillek il-mod kif tirreġta. Ħanaraw. Xi ħadd qatila. Zammela wiċċa taħt l-ilma biżejjed biex erqet u mietet. Xi ħadd huwa l-qattil. U kont tgħixu torqod hemm mhux hekk. Kont ħobba l-bettina Gawċi Fontana. Il-ġurnata t-tajba. Kolla bravi u kolla tajbin, ġifieri anka Cassandra għandi rispett kbir lejk. Però jiena ħanejda issa x'vera nixtieq ngħidha, jiena kont għamilt audition għal biex inkun fl-Arusa. U kont audition jgħid biex inkun l-Arusa. Però għal xi raġuni li sallu ma ħadni ma nistax nifhem x'inhi. Intaslet Cassandra floki ma jimpurtax jiena. Għandix problema, ma nixtieq issa l-ġini ċans għalmenu nuri l-audition tiegħi u ħalli għalmenu l-addinitjawni minn ġobien nkunu rejta xorta. Allura, għaxiex ħat għamil audition? Għall-Arusa. Dear Cassandra, listen to me. We all want to be stars, okay? But baby steps. You don't just come from nowhere and become a famous actress. You don't just come here, nobody knows you and audition for L-GHARUSA. Leave those parts, the big ones, you know, for the people that everybody knows them. At least try to audition for something more your style, like Enough, The Horse from the Circus, for example. You'll get there, baby steps. Tony Tana Tanitina, Diego! Għalfejn għamilt li hekk? Ħabbitek qalbi kollha. Next! Diego? Lilla ma importax. Kont lesta. Għamur issa. No, rimani, mena vado io. Ah. Diego. Benvenuti a casa Gawċi Fontana.
Spero che trovate il vostro soggiorno piacevole. Grazie molto, gentile signora. Signorina? Signorina. Signorina... Signorina Gauci Fontana. Te, Pavta Cassandra. Me non potete dire che la mia metà è già con... Non è che non è niente, non è già stessa o non è già un calmo. Thank you. Thank you. Anche che line sta Diego. Ok. Vedi. Le. Ma è importante. Consegno la certa. No, no, rimane, me ne vado io. Ah. Diego. Ah, Diego. Benvenuti a casa Benvenuti a casa Gauci Fontana. Spero che trovate il vostro soggiorno piacevole. Grazie molto, gentile signora. Signorina? Signorina. Signorina... Signorina Gauci Fontana. Ok, ma la nistaw forse namluwa daqxej iktar kaut. I t-tistke minnu, ġifiri t-tkun daqxej inqas esagerat. Ok. Ok? Ok. Ti puoi provare il gioco? Ok. Bella. Go. Ma è importante. Cos'è una certa? No, no, rimani, me ne vado io. Ah. Ok, grazie a Hafna. Gli è che con la... Sì, dai tu le cane, non c'è più le. Thank you. Ma tanto non sarebbe da filming. L-ewwel ħa naraw iktar nies u niddiskutu nerġgħu ngħidu ġest jien imbagħad inkellmu ta. Okej. Ħa taraw iktar nies. Thank you. Next. Ċemplu 21249200 biex tkunu magħna fis-sala. U kull min ikun magħna fis-sala jieħom jew ikel grazzi għal Primavera Caterers. Fl-ixkun bejli żgħir grazzi għal MD Mayo Wines and Spirits għal adulti kollha fis-sala. Kif ukoll kull ġimgħa titħlu fiċ-ċans li tirbħu. Hamper Timbit Classic Collection grazzi għal Delicata. Hamper pasta rummol li jinkludi gluten free. Taste of India curry sauces. 50 euro voucher minn The Convenience Shop. Fliskun Baileys, grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits. Maduma personalizzata bil-kun jom impingija blidejn grazzi għal Mediterranean Ceramics. Frame minn Deco Manufacturing. U fl-aħħar ta' Marzu, tistgħu terbħu vjaġġ għal tnejn grazzi għal Europa Tours. U fl-aħħar ta' Sensiela, tistgħu terbħu vaganza għal Valdosta ġewwa l-Italja, l-Iżvizzera u Franza kompluta bl-eskursjonijiet, titjira, akkomodazzjoni u transfers grazzi għal Europa Tours. Mejda bil-ġebla vulkanika ta' 80 cm mpinġija blidejn valur ta' 1000 euro minant Mediterranean Ceramics. Voucher ta' 1000 euro minant Deco Manufacturing li jissarraf fi frames jew inkwatri għad-dar tiegħek. Willum, għal dak kollha li qed jaraw Xarabank għandna regal speċjali ieħor. Se nagħtuk din ir-Revolut card kompletament b'xejn. Proprja din tiswa 599. Imma jekk qed tara Xarabank illum, din se nagħtulek b'xejn. Idħol fuq il-Facebook page ta' Xarabank, għamel like jekk għadek m'għamilx, imbagħad se jkun hemm link innaħta fuq tal-page, qafas fuqha u dik hija link esklusiva għalik li qed tara Xarabank. Meta tidħol fuqha, ikun hemm l-informazzjoni ta' x'inhi ir-Revolut card, imbagħad tiffollowja dawn it-tliet passi biex jibatulek ir-Revolut card bil-posta d-dar b'xejn. L-ewwel pass, kemm iddaħħal il-mobile number tiegħek, minn hemm joħduk għat-tieni pass li hu li tiddownloadja l-app u tirreġistra magħhom. It-tielet pass hu ittoppja l-account u ordna Revolut card b'xejn. U tirċevi għad-dar bil-posta. Ħaffef għax din first come first serve. Is-sinti Daniel.
Inti xaħġa li ma jafux ħafna nisi li inti is-setta ċirku bnejtu inti jew dak is-setta serkis. U tisfuna. Ma minnu jien kien hemm it-tifel u kien hemm Steve u Justin u ħolli fil-. Ma biċċa xogħol kbir. Biċċa xogħol kbir. U mhux hekk biss, inti nail technician tagħmel id-dwiefe. Iva. U qed li għal xi 10 snin kont l-unika wieħed f'Malta. Kont l-unika wieħed, issa u xi tliet oħra li nabbihom imma. Malajr, malajr, ma di kif ġejt jekk x'tagħmel jiġifieri, kif bdi ma malajr. Dina l-mara taħija, l-eks mara taħija kienet tagħmel id-dwiefer, jiena kelli bar u għalaqtu ma kont qed nagħmel xejn u jiena minn dejjem impinġi mpitter. U dak iż-żmien kienet invoga li jagħmlu nail art tpinġija fuq id-dwiefer. U di qalt li isma' qalt li m'tet tagħmel xejn, qalt li jgħinni, qalt li qed penġilhom. Għatela mux xorta jena u dejt penġi ħafna minn kollo xin nisbe bittoġobom naffari għax bittu risħab li namel. Fuq id-dwifer? Fuq id-dwifer, zu. Sens il-problema kienet li biex tamel id-dwifer għandek per esempio tlet kwarti sa sija bej u għatu jgħarret najdu fumni. U jim dejt impenġi l-om 5 minuti kollo xax għalija mux problema impenġi u mbad noqot jek nistenna il-klienta l-ohra titlesta. U għatela jena għatni d-dajja nistenna, taġvijet u rini xaħġuħra għanejnek. Jo, ma neġi xej. U bittori, niftit ftit, sakam eventualment ħalt fija, un baddejt erba klienti taf kif. U bqajt għaddej. U taddi minna din li per eżempju għax hemm min jaħsibek l-inti gej, jew. U għad għatem sissa. Jiena ġifieri kkampjat bil-magna wara gej, ċokolat u minn kollox għaluli. U dejjem ngħidilhom jiġifieri miż-żewġ ta' bitfall. U mhux xorta għallhom fimni normali, ta' normali. Mhux għax għandi ħaġa kontra l-gejz, anzi m'għandi xejn kontra l-gejz u għandi ħafna ħbieb li huma gej. Imma jekk minix, jekk jiena straight, straight, attimni. Mhux hekk, mhux hekk, ma fihax ħaġa. Ħaġa moħħhom li. U di forsi jista' jkun messaġġ għal dawk il-ġuventu li ħossuhom straight biex jagħmlu ħaġa bħal din, mhux qogħod jibżgħu li se qogħod jgħidulhom ikkampjat fuq dal-imbarazz kollu. Mela, Henry, inti attur veteran, imma veteran aktar minnek il-mamma tiegħek għax għal minn ma jaf, nasib kulħadd jaf imma ħanejda, il-mamma tiegħek hija Josephine Zammit Cordina. Kif inhi l-ewwel nett għax inna ma naraw? Relax tid-dar toqgħod. U taraħ la rusa taraħ. Taraħ, taraħ. Taraħ, u tgħidilax se jiġri jew xejn laqas. Le, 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 laqas, le, laqas imma naf. Wieġi mhux tkun se tagħmel u hekk. Tikbar iri. Le, le, tħallik, tafdaq. Imparir noħu dominant id-diretturi u mbagħad. JP, inti l-mamma tiegħek ma tistax niżilha l inti l-ħażin. Xejn. Għal xejn, għal xejn nipprova ngħidilha. Itifhem li fil-verità ovvjament jiena minix daqshekk antipatku, eċetera, eċetera, però jien meta tara li l-ninterpreta karattru daqshekk antipatku. Għalija issa ma tistax tagħmel li dak huwa t-tifel tagħha. Uġ, inti Rebecca, u koll antipatka fil-fissis. Ħafna. Antipatka fil-ħajja reali. Le, antipatka fuq. Dak xtejt inti, ma għedha fuq televizjon tejt li trejt. Imma qed li xena vera vera li batejtu biex għamiltu li ma kienet. Ta' taħt l-ilma naħseb. Għaddi kienet litteralment trid tinżel taħt l-ilma. Wan konna libsin risal libsa tat-tiġ biex niftehmu. Qed ngħidli aħna, ilma ħelu. Allura, allura jniżlek aktar l-isfel? Għax ma kienx baħar dak u xejn. Ma kienx baħar. Ħanaraw, ħanaraw, ftit, ħanaraw. Diffiċli għax tibda tħossu ħadaq tan-nifsu. Ifem, aħna persi li konna mejtin, ma stajniex noħorġu arja minn ħalqna, palma per eżempju David et jom, fim? Allora, jirġala għastaj tom fuq il-barra. Jirġala għastaj parsi mejtin. Bil-mazra, mta, t-ċifiri, it-wazna. Ej, didem għalajra xandi. Ut ila. Ej, għandin għara kurzita. David et uċi fil-sirjus ma jiridekx. Eżat. Ġili ġrat li għdili kunem xie ġuvni ma jiridekx, jew ma għandekx dik il-problemi inti. Pal ħafna minna. Għal-istassi, ġanni nidder antipatka. Le. Sista le, sista le. Sista le. Allora, tammetija, tammetija. Ħammur daqxejn fil-lura fi żmien. Għax, irrit ngħid,
Henry, mux għan għot nuri, għax li l-ek jaraw kħafna fuq televizjon, kħafna siris, jizim għan iċteq nuri filmat, ta' meta vera konta għadek zaħir, u konta dimt fi Kristof l-Sbarra, da' ġibniħ mill-arkivi tal-PBS, grazzi r-rej librieri l-teċ kemena biex għamena dal-programmi, għaraw da' xejn, għaraw ta' rfuħx li ma' wieħe, dakin kontroversjali, ħafna insomma, għaraw, għaraw. Dan il-filmati li kellhom jikkomplementaw id-dram juru li Kristu fi tliet dimensjonijiet. Kristu l-mistiku, Kristu l-rebel, Kristu l-pulċinell. Inti li ma wieħed kont, ejdilhom, għax anke sħabek qed jista'. Kristu l-mistiku. Jiġifieri dak li kellu Kristu kif nafu. U kien kontroversjali dik għax kien. Kienet daqsiex, aħna nisma taraw Kristu personifikat fi tlieta, għax kien Kristu r-rebell u Kristu l-paljaċċo. Mhux hekk. Ma tantx għadu għasew. Mhux daqshekk ilu, Frida, inti mhux biss qiegħda fl-Arus inti veterana oħra. Nifna fuq ħafna f'ipokriti, ħa naraw biċċa minn Frida f'ipokriti għax ma nistax ma nurijiex. Skużawni, għandi dawn il-karti għal-firma. Ma jimpurtax, Hilda. Konsejra. Għannaqra ma fiċniċ kollox. U daffeċi għatin, tibżax. Ma dex kamat li diġab dejturja li tlif l-interess fija? Titlef l-interess billi tinafas maħħa u tbewes fija? Ma tafx li kultanti kollok bus li li tixtiq maqtuwa? Mint mux ideja kontet busila. Għara, kompiċi taqqa li rasi, tafxint. Tenċ ħasla tani. Tibżax. Issa nixxuttak jien, għaziz tiegħi. U dak iż-żmien kienet ħafna naqas aċċettata. Imma il-mużika kemm tqanqallek memorji u inkont narah dan. Kassandra kont qed tgħidli inti. Series li qatt rajt meta kont qed niżgħira, ġifieri memorji żbieħ dawn. Inkluż jien konna narawk fuq television. Ekku żaru. In-nies għadhom jgħidulek li inti ta' ipokriti. Għatgħu min jgħid li Hilda. Għalihom jisimni Hilda. Inti f'kont ħafna series soħar, m'hemm storja partikolari ta' meta kont qed tippreżenta programma x'inti preżentatriċi wkoll Frida. Ta' meta daħallek qattus. Ej dinna di. Kont tippreżenta programm sa dam. Dik kont nippreżenta programm ta' kuljum insomma fost fuq stazzjon ieħor u da kellhom il-qattus tal-post. U xi tlettim qabel ġie qattus ieħor. U dak qattus tal-post, ovvju. Għattus tal-post kien juqqad diħlu jirġi. Għaddiħlu jirġi ġimana, tilaw nizef fuq s-sufan, f'kull program. Kien għamlu tijaw il-post. Kullum kien tijaw. U ma rridx aċċettaħ li l-qattus li ħor ovvju għax hemmhekk tijaw. U darba din imsomma qiegħda oner u dal-qattus tal-post qiegħed fil-viċinanzi u dal-qattus barrani ġi tela ħdejja. U dal-qattus tal-post kif raħ ħdejja tela jiġri fuq s-sufan. Daqqa waħda jaraw li l-inersa hekk. U l-qattus waħda minn dawk il-kbar. U nisħas burina minn xi ħaġa l-qattus. Kien hemm minn ċempel malaj xamlitlu l-qattus Frida kelli x'enerġajna morn era għax tlaqna għar-riklami, kelli noqgħod ngħid li l-qattus ġara u ma ġarax li ma mitlu xejn il-qattus għan siħażdumni għax wieħed qabeż fuq li ħor għaddew minn fuq imżomm waqt il-programm. Qabel nagħlqu JP din irrid nurija għax inti mort fatt għalik. Allu. Kollu, aħna kollu x'insibu, ta' aħna għalhekk nittaqgħu magħhom noqogħdu nitkixfu fuqkom. Ara meta żlaqt. Il-ħin tagħkom jitlaq minn issa tlaqna. Jaj JP. Qabel
qabel ma nagħlqu issa nixtieq li nieħu kumment daqsxejn minn Steve u minn Justin li huma l-imħuħ wara l-Arusa u diversi produzzjonijiet kbar oħra. Nsellem il-lodri wkoll għal script writer. Ma tistax tgħidulna kif se jispiċċa? Le, kif ħaj spiċċa ma nistax ngħidulkom. Nixtieq nirringrazzjaw żgur il-cast u l-kru kollu għax dan tim maqut li kieku m'aħniex kulħadd jiġbed ħabel wieħed ma jsirx. Mhux faċli tal-lagħba. Mhux faċli. Kif qed taraw ukoll, anke għax illum anke qed ninnuta, aħna nħobbu nużaw nies ġodda u ġuħ ġodda. U anka nies veterani u din meta taqgħodhom flimkien vera tagħmel jikkumplimentaw vera tajjeb dik x'aqt ngħidha ġifieri. Ma il-persuna li qatt li ta'. Qiegħda tidher fis-series jew le? Mhux ovvja. Qiegħda tidher. X'inti tkun barra. Le jinna forsi għadu karattru għadu dieħel jinna. Issa tara, inti ibqa' segwih hux vera. Il-kelb ta' kim. Qiegħda hemmhekk jiġifieri qed nara. Xinu? Niti prova tħuxoli. Dejjaqt niti prova tħuxoli għalli. Eħx tagħmelu. Il-pulizija u l-ġurnalisti għamluħ dak ix-xogħol. X'għedin tagħmel. Grazzi ħafna talli kontu magħna. Mill-qalb nawguralkom l-isbaħ xewqat u għal kull ma tagħmlu fil-karriera tagħkom. Grazzi ħafna. Aħna ħaniqfu għal ftit, imma jibqgħu hemm għax meta niġu lura. Ħabbik il-ħarsek, għalli Għalli jista' jkun. Min tista' tagħmel lilna pipi mal-bib, eh? Le daw weġġaw daw waqgħu daw kważi kissru saqajhom. Tibgħat l-isfida. Ma ngħidilkomx. Kemm nies waqfuni fit-triq wara li rawni nagħti l-fuel b'xejn fil-pompa tal-petrol, qalu li lilek ma issit jaqaf tagħti qatt ma ninsertak fil-pompa u ddeċidejna li nerġgħu nagħmluhom. U llum l-ewwel erba' li jidħlu f'dil-pompa mhux ħanqogħdu naraw minnhom hawn x'jagħmlu xejn. Intuhom il-fuel b'xejn, ħalsulhom. Fih ħa ninħbew. Għax issa importanti li ma jarawniex. Ħa ninħbew hawn. Għandi pjaġir, siħe, nistan telfek sekonda? Jim, taf minn jien? U taf, eh? Mark, u taf minn fejn jien? Ta' Xarabank. Ta' jidilom laqat maltqajna jien u int? U xek, ma' nafux il xulxin. U kem ta' jta' fjuwil illum? 20. Illum, qed namlu rendim act of kindness, u dan il-fjuwil tal-lum, grazzi għall-enemet, se nħalsulek aħna. Thank you. Iġifieri illum ġik bxejn. Thank you. Għax qed namlu rendim act of kindness ta' żmien il-miliet. All right, kif qed ħossu? Tajjeb, frankajniva. Grazzi ħafna. Wil-ġurnata tajjeb. Ġirkom. Ciao, hej. Ciao.